Sama l-bastiment sorġi dej l-imħazen tul il-mor imdawwar b'gaj ħaddima imma Ġorġ kien messom xogħol id-daqbil jinżlilhom maqser hekk ċar tifhmu faċilment kif għajnejh lejn is-sema jduru tal-parsin mill-korriment għax dan kien raġel dwajjer fost dawk li jaħdmu xatt il-fama tiegħu kibret maħbub sar minn kulħadd u jgħidlek tikber jew tiġkien skont kif tuża l-ilsin u isbaħ mill-paċi m'hawn xejn tgħid minn bagħdu dan l-għannejn u jgħidlek żomm saqajk malat tmurx fil-kesħa jew fil-bart ifmu tħallih xibqa' għaddejn tgħid minn bagħdu dan l-għannejn fuq delizzju fuq natura b'xi brasfura l-ħiniti b'dik ir-rima ma tbissima maħħa jorbot xi pari mal-65 sena qalbu tħabba tal-marit ġewwa s-swali u kuruturi joffri l-faraġ ta' mawġid għax dan kien raġel dwajjer fost dawk li jaħdmu xatt il-fama tiegħu kibret maħbub sar minn kulħadd u jgħidlek tikber jew tiġkien skont kif tuża l-ilsin u isbaħ mill-paċi m'hawn xejn tgħid minn bagħdu dan l-għannejn u jgħidlek żomm saqajk malat tmurx fil-kesħa jew fil-bart ifmu tħallih xibqa' għaddejn tgħid minn bagħdu dan l-għannejn tgħid li bagħdu il-mulejn